F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħażebbuġ quddiem wieħed mill-billboards tal-Moviment kontra dħul tad-divorzju, iċ-chairperson tal-Moviment Iva Deborah Xkembri ikkritikat il-kampanja li qed issir mill-Moviment tal-Le, kampanja bbażata fuq argumenti bla bażi u mibnija fuq il-qerq u l-biża'. Fuq il-billboards il-Moviment tal-Le jgħaddi messaġġi li huwa favur l-għaqda fil-familja. Imma dan huwa qarrieqi tgħid Deborah Xkembri għaliex ma jfissirx li min huwa favur id-divorzju huwa kontra l-familja jew li min huwa favur il-familja huwa kontra d-divorzju. Messaġġi oħra qarrieqa li qed jgħaddi l-Moviment tal-Le huma dwar żwieġ li jiskadi u divorzju bla raġuni. Xkembri qalet li l-mistoqsija referendarja u liġi proposta mhux qed jipproponu żwieġ li jiskadi jew divorzju bla raġuni. Irreferiet għal dikjarazzjonijiet li saru dwar il-manteniment. Dr. Austin Bencini qal li l-manteniment tal-mara jonqos jekk jidħol id-divorzju, waqt li Joyce Cassar qalet li mara jkollha tmantni lill-aggressur tagħha jekk jidħol id-divorzju. Deborah Xkembri saħqet li dikjarazzjonijiet bħal dawn huma intenzjonati li joħolqu konfużjoni f'moħħ il-votant u biex il-poplu jieħu impressjoni negattiva tal-liġi. Il-liġi tgħid li kull kuntratt jew sentenza ta' separazzjoni tibqa' tott meta wieħed jieħu divorzju. Qed jagħmlu kummenti bħal dal-billboard li għandna warajna li hu divorzju bla raġuni jew inkella żwieġ li jiskadi li huma affarijiet li mhumiex veru. Il-liġi li hemm proposta mhijiex la dwar raġunijiet li ma jeżistux u lanqas żwieġijiet li jiskadu. Dawn huma affarijiet li qegħdin isiru b'mod qarrieqi inkluż kummenti rigward xi telf ta' manteniment li se jsir minħabba din il-liġi li mhumiex assolutament veri. Dan m'għandux ikun, il-poplu jrid jiġi infurmat mhux miżinfurmat.